Waħda mill-esperjenzi verament qawwija u sbieħ hija l-meravilja tal-ħajja umana kif tiżviluppa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Illum sar progress kbir fix-xjenza u qed jista' jieħu wkoll sken tat-tarbija fil-ġuf meta tkun għadha żgħira qed tifforma ruħha bil-mod il-mod. Ix-xjenza waħedha tgħidlek hemm il-ħajja. Mhijiex biss potenzjal ta' ħajja, imma bdiet ħajja umana. Anke jekk nagħlqu għajnejna biex ma narawx u nippretendu li mhijiex hemm, xorta tibqa' ħajja umana ġdida. Li hemm ħajja umana tgħidilna x-xjenza, mhux il-fidi. Li tgħidilna l-fidi hi li din il-ħajja umana hija don ta' Alla u li f'din il-ħajja umana aħna naraw ix-xbieħ tiegħu. Għalhekk il-kompassjoni tagħna hi lejn it-tarbija fil-ġuf u fl-istess waqt lejn l-omm li ġġorr it-tarbija. It-tnejn eżis